Emil Atanasov, ta' 27 sena, ċittadin bulgaru ġi mixli li fera fatalment ir-raġel serb ta' 27 sena, Kristis Dragoljub, f'appartament fil-qawra fis-Sigħat Bikrin tal-Erba. Dragoljub minn Groka fis-Serbja li fit-28 ta' frar kien se jagħlaq 28 sena, safa ferut b'daqqa ta' mus f'qalbu li kienet fatali. Illum ta' wixxita tagħhom Zoran Jočić ta' 33 sena mis-Serbja li huwa ħabib tal-vittma. Il-Maċedonjan Goran Manojlovski kif ukoll Dani Kristfi ta' 34 sena mill-Maċedonja wkoll u li jgħodu fl-istess appartament tal-akkużat. Dani Kristfi rrakkonta li ltaqa' maż-żewġ Serbi il-vittma u Zoran Jočić f'ħanut taħt l-appartamenti fejn sar id-delitt u ma ltaqgħux is-seba' u nofsa fil-għaxija u baqgħu jixorbu sakemm għalaq il-ħanut. Wara Kristfi qal li stedinhom imorru fl-appartament tiegħu biex ikomplu jixorbu. U ma komplew jixorbu, s-Serbi ridu jisimaw xi mużika. Kristki jizid jgħid li f'daqqa waħda l-akkużat deri rrabjat ħafna u sar aggressiv. Dak il-ħin l-argument waqaf hemm iżda ftit wara sema ħafna ijat ura li l-vittma mixħut mal-art bid-demm. Minnaħa l-oħra Zoran Jočić qal li l-akkużat ma rgħandhom meta ma kienx mistieden u beda jkellibhom b'mod arroganti u qal li hekk kif kienu ħerġin ipprova jħepp għalih. Qal li sieħbu mar jaqbes għalih. U kien dak il-ħin li l-akkużat allegatament laqat lill-vittma b'mus f'qalbu. Il-vittma rnexxielu joħroġ mill-appartament u nstab fil-komun bejn l-ewwel u t-tieni sular tal-blokk tal-appartamenti fi triq il-Merluz il-Qawra. Intant Emil Atanasov wieġeb mhux ħati u nżamm taħt arrest fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. B'rabta ma' dan il-każ tressa wkoll Zoran Jočić fejn kien akkużat li kkaġuna ferit iħfief lill-akkużat u ammetta u ingħata l-libertà proviżorja.